Fit-tieni kwart tas-sena jiġifieri bejn April u Ġunju li għaddew, in-numru ta' nies li kellhom xogħol f'pajjiżna kien ilaħħaq 315,545 persuna li jfisser li 64.3% tal-popolazzjoni ta' pajjiżna mill-età ta' 15-il sena l fuq kienu attivi fis-suq tax-xogħol nazzjonali. Iċ-ċifri li joħorġu mill-Labour Force Survey u pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO juru li kien hemm żieda ta' 6.2% fl-ammont tal-ħaddiema meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Bħala medja l-NSO qal kif 78 persuna minn kull 100 fl-età bejn il-15 u l-64 sena kienu qegħdin jaħdmu. L-akbar sem ta' persuni jaħdmu kien fl-età ta' bejn il-25 u l-34 sena kemm għall-irġiel kif ukoll għan-nisa. Dawk li jaħdmu għal rashom kienu jammontaw għal 14.2% tan-nies kollha b'impjeg ewlieni. Il-biċċa kbira tan-nies li jaħdmu jagħmlu dan fuq bażi full-time u kienu jgħoddu għal kważi 280,000 filwaqt li kważi 36,000 oħra kellhom impjeg part-time bħala l-impjeg ewlieni tagħhom. Fit-tieni kwart ta' din is-sena s-salarju bażiku medju tal-impjegati kien stmat għal 1,942 euro fix-xahar, bl-ogħla jiġi reġistrat fil-qasam tal-attivitajiet finanzjarji u tal-assigurazzjoni. Is-salarji medji fix-xahar varjaw minn 1,280 euro fost persuni impjegati f'xogħlijiet elementari għal 3,162 euro fost dawk fiskali maniġerjali. Sa dan it-tant jingħad ukoll ir-rata tal-qatt għat-tieni kwart tal-2024 kienet ta' 3.2% bl-akbar qatt ta' persuni f'din il-faxxa ikun fost dawk fl-etajiet ta' bejn il-25 u l-74 sena. In-nisa kienu jiffurmaw 58.7% tan-nies kollha li ma kinux attivi fis-suq tax-xogħol u dawk il fuq minn 25 sena kienu jirrappreżentaw l-akbar qatt ta' nies mhux attivi. Ir-raġuni ewlenija għal xiex tal-persuni ma kinux attivi fis-suq tax-xogħol kienet minħabba li tkun intlaħqet l-età tal-irtirar jew minħabba li l-persuni jkunu rtiraw qabel iż-żmien. Il-Labour Force Survey wera kif 37.6% tal-persuni f'impjeg għandhom livell ta' edukazzjoni terzjarja bi kważi 40% f'livell inqas ta' edukazzjoni.